Il-popolazzjoni f'pajjiżna laħqet il-livell ta' 519,562 persuna, żieda ta' 25% meta mqabbel mas-sena 2011. Wieħed minn kull 5 persuni li jgħixu f'Malta u Għawdex huma barranin li ammontaw għal 115,449 persuna. Dawn iċ-ċifri kollha joħorġu miċ-ċensiment nazzjonali illi sar is-sena li għaddiet. Matulu issir analiżi tas-soċjetà tagħna fuq diversi livelli, bir-riżultati preliminari ġew pubblikati it-tnejn f'konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata fost oħrajn mid-Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika Etienne Caruana. Iċ-ċensiment huwa l-unika biex ngħidlek ħansejħlu survey li huwa kbir daqshekk għax inti qed tiġbor il-popolazzjoni kollha. Allura l-importanza tiegħu ġejja mid-dettall ħankun nistgħu nippubblikaw. Illum diġà għamilna pass importanti għax tiġna informazzjoni dettaljata by locality. Għada pitada ma' żmien li ġej ħankun qed noħorġuha fuq mappa, fuq medda ta' 1 km square grid. X'immaġina Malta maqsuma fi 300 kaxxa u f'kull l-informazzjoni ġbarna fiċ-ċensiment ħanġu f'dak it-tip ta' dettall. Iċ-ċensiment juri li l-akbar lokalitajiet f'pajjiżna huma San Pawl il-Baħar, Birkirkara u l-Mosta. Bil-popolazzjoni ta' San Pawl il-Baħar irdupjat f'dawn l-aħħar 10 snin u issa qabżet 32,000 resident. Fattur kruċjali li wassal għal dan kollu kien l-ammont ta' persuni barranin illi jgħixu f'din il-lokalità. Għall-ewwel darba dan iċ-ċensiment wera li f'pajjiżna hawn iktar irġiel milli nisa, filwaqt li l-età medja żdiedet minn 40.5 għal 41.7, hekk kif minn fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea Malta għandha fost l-iktar popolazzjoni żagħżugħa. L-istess analiżi turi li l-popolazzjoni qed tiżdied b'10,000 persuna kull sena. Dwar dan NetNews tkellem mal-uffiċjal fih dan l-NSO Silvan Zammit. Din primarjament ġiet minn influss b'saħħtu ta' immigrazzjoni, jiġifieri, ta' persuni li m'għandhomx ċittadinanza Maltija. Għalfejn huwa fattur importanti dan. Għaliex il-karatteristiċi tal-barranin biex insejħulhom hekk huma differenti daqsxejn minn dawk tal-Maltin. Allura dan ġabu shift, ġabu bidla fil-kompożizzjoni soċjo-demografika tal-pajjiż. Taslima hija l-aktar żona f'pajjiża fejn hemm densità ta' popolazzjoni, fi kliem sempliċi konċentrazzjoni ta' ħafna nies f'żona żgħira tal-pajjiż. B'Malta tkun l-aktar pajjiż minn fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fejn id-densità qed tikber b'rata maġla.